Il-Kummissjoni Interdiocesana Ambjent iddikjarat l-awtoritajiet misshom ilhom jippjanaw biex pajjiżna ma jispiċċax fil-kriżi tal-iskart tal-kostruzzjoni li għandna fil-preżent. F'istqarrija l-Kummissjoni qalet li f'daqqa waħda min huwa allarmat li l-pajjiż qed jaffaċċja kriżi ta' fejn għandu jintrema l-iskart tal-kostruzzjoni. Sostniet li dan huwa suppost ovvju għal min ħares lejn il-futur, iżda ma tantx jidher li kien ovvju għal min qed jiġġenera u jippermetti li jsir dan l-iskart. Tinnota kif għal snin twal l-awtoritajiet abdikaw mir-responsabilità tagħhom li jippjanaw fit-tul u forsi biex ma jtelfux l-hekk imsejjaħ progress ħallew l-setturi ekonomiċi jistanew kemm jifilħu biex iddannu issa qed ibatih kulħadd. Issa li qed jinqaras il-but ta' dawk li stanew qed insejħu għall-ajjut tajt il-Kummissjoni. Fl-istqarrija l-Kummissjoni tħoss li qabel ma wieħed jaħseb għal soluzzjoni għal din il-problema għandu jirrifletti fuq x'kien li wassal għal ħolqien tagħha. Jiġifieri, il-politika ekonomika li qatt ma tat każ tal-ħela u tal-impatti ambjentali li din iġġib magħha u fir-realtà l-prattiċi fis-settur tal-kostruzzjoni li tajt li qed jaraw biss il-futur qrib mingħajr l-ebda interess lejn il-ġejjieni. Isostni li l-prinċipju bażiku li min iħammeġ irid iħallas jitlob li l-pis irid jinġar minn min biex jagħmel gwadan ekonomiku sena wara l-oħra għażel prattiċi mhux sostenibbli u ħela bla doċċ tal-ġebla Maltija. Id-domanda hija ħafna aktar mill-provista, jiġifieri id-domanda ta' fejn intrema l-iskart hija ħafna akbar mill-ispazji li għandu il-pajjiż biex jilqa' dan l-iskart. Il-Kummissjoni tenniet li jekk dan huwa minnu din hija missjoni ċara li l-iżvilupp li qiegħed isir huwa wieħed li mhux sostenibbli u li qabeż il-limiti li jiflaħ pajjiżna.